Il-problema ta' parkeġġ fir-raħal pittoresk ta' Marsa Xlok li għar eluf ta' Maltin u turisti fis-sena mistennija tiġi indirizzata bil-ftuħ ta' parkeġġ ġdid qrib il-ground tal-futbol ta' Marsa Xlok. Dan il-parkeġġ li jesa madwar 250 vettura sar b'investiment ta' madwar €1,500,000 u nbena bl-użu ta' materjal tal-kostruzzjoni rriċiklat li ħafna minnu kien mormi fl-istess post. Il-perit Edwin Mintoff li kien responsabbli mill-proġett qal li dan il-parkeġġ jintegra tajjeb mal-ambjent pittoresk ta' Marsa Xlok. Kal-art ma minnix dak li jisir is-soltu konkos jew asfalt, imma minna dak li jgħidu long grass blocks li għada pitada anka jkun hemm ċertu ħdura bej il-bloks innifisom. Għamilna ġibjuni kbar, mhux biss biex inkunu nistgħu nagħmlu manteniment ta' din iż-żona biss, imma ħsibna wkoll li jkun hemm surplus water anka għall-viċinanza. Għamilna ċertu landscaping u utilizzajna landscaping indiġenu għal dan iż-żona. Is-sindku ta' Marsa Xlok Horis Gawċi spjega kif dan il-parkeġġ ser inaqqas il-konġestjoni mit-triq tax-xatt ta' Marsa Xlok. Servu wkoll biex ngħid il-bejja tal-monti jipparkjaw il-vetturi tagħhom hawnhekk. Kulħadd jaf meta jiġi ngħid Marsa Xlok il-konġestjoni, il-geġwiġija li jkollna f'xatt is-sajjieda. Allura dan il-parkeġġ ħajtaffi minn din il-problema. Ovvjament, mit-tnejn sal-ħadd ukoll flaxxijiet aħna hawnhekk għandna ħafna ristoranti li jiġibdu ħafna nies, ovvjament dan il-parkeġġ ħajtaffi wkoll mill-problema tal-parkeġġ fit-toroq residenzjali għax in-nies residenti kulħadd turisti jista' jipparkja hawnhekk u jagħmel użu minn dan il-parkeġġ. Waqt l-inaugurazzjoni tal-parkeġġ, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li dan il-proġett jagħmel parti minn pjan li se jiġġenera ir-raħal ta' Marsa Xlok. Se nagħmlu hemmhekk open spaces għall pubbliku u għar-residenti ta' Marsa Xlok u għat-turisti. Se nassiguraw li jkun hemm biżżejjed spazju għas-sajjieda wkoll u qed naħdmu wkoll biex ikun hemm il-parking spaces ġoddi din żona. La darba jitlesta żona tal-Malu u mbagħad ngħaddu għat-tielet fażi u l-aħħar fażi tal-proġett li qed tiffoka fuq iż-żona ta' xatt is-sajjieda. Bħalissa dejjem bid-diżinji fuq xatt is-sajjieda se nkunu qed nikkunsultaw mas-sindku mal-kunsill la darba niftehmu mbagħad niċċaqalqu fuq it-tieni fażi, tielet fażi. Aħna Dr. Mizzi sostna li lan tal-Gvern u li Marsa Xlok isir id-destinazzjoni turistika fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna.